Fid-diskors tal-budget il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech ħabbar illi l-Gvern se jkun qed jibni faċilitajiet sportivi ġewwa u biswiet l-iskola sekondarja ta' Santa Venera. Eżattament l-iżvilupp se jsir fl-LEE ta' Warajja. Hemm ħsieb illi parti minn dan l-iżvilupp ikun biex jinbena ground tal-futbol sabiex fih jintlabu il-partiti ta' l-MFA, imma hemm ukoll il-ħsieb illi jintuża wkoll għal taħriġ mit-tim ta' Santa Venera Lightnings. Fil-preżent it-tim tal-futbol ta' Santa Venera Lightnings m'għandux post fiss fejn jitħarreġ. Sal-lum kienet jagħmel użu mill-ground tal-Istitut ta' San Giuseppe. Jidher iżda li dan il-post mhux se jkun iktar disponibbli għall-klabb minħabba proġett li trid tagħmel il-Knisja. Bejn l-2007 u l-2008 il-klabb ta' Santa Venera Lightnings irċieva 50,000 euro mill-Ministeru tal-Finanzi bħala fondi mill-Good Causes Fund. Intqal illi l-flus ingħataw għal xogħol strutturali, restawr tal-faċċata tal-klabb kif ukoll titjib ta' dressing rooms u xogħol fuq il-pitch tal-futbol fejn jitħarġu. Fil-budget tħabbar proġett speċifiku għal Santa Venera Lightnings. Fl-2012 se nibdew ukoll il-bini ta' skola sekondarja ġdida tal-bniet ġewwa Ħall-Kirkop u faċilitajiet sportivi ġew biswit l-iskola sekondarja ta' Santa Venera. Dan qed isir b'investiment ieħor ta' 9 miljun euro. Tonio Fenech, illi ħabbar dan il-proġett tal-ground biswit l-iskola sekondarja ta' Santa Venera, huwa il-President Onorarju tat-tim tal-futbol ta' din l-istess lokalità, is-Santa Venera Lightnings. Fl-istess ħin, il-President tal-klabb huwa Colin Calleja, li huwa wkoll il-kap tas-Segretarjat fil-Ministeru tal-Finanzi immexxi minn Tonio Fenech. Il-ground tal-futbol il-ġdid ippjanat f'Santa Venera mistenni jkun jesa mal-1500 spettatur illi se jinbena fil-konfini tal-iskola sekondarja il-kulleġġ ta' San George Preka u fl-LEE ta' wara fiż-żona tar-Rabbat minn fejn sal-lum jinħaraq in-nar tal-festa. L-MFA ikkonfermat ma' One News li l-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada għadditilha pjanti relatati ma' dan il-proġett. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni min-naħa tiegħu ikkonferma li fost ix-xogħol ippjanar f'Santa Venera hemm dak ta' ground tal-futbol taħt ir-responsabilità tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada. One News jinsab informati li l-Kunsill Lokali ta' Santa Venera qatt ma ġie konsultat dwar dan il-proġett, bl-iskuża li l-post jinsab fil-konfini tal-Ħamrun. Madankollu One News jista' jikkonferma illi mal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun ukoll ma saret l-ebda konsultazzjoni.